Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Kunsilli Lokali, Alison Zerafa Civelli, jidher illi bħal Prim Ministru Robert Abela taqbel illi blokka ta' appartamenti jinbnew fil-buffer zone tat-tempji megalitiċi tal-Ġgantija. Tempji li huma meqjusa bħala wirt storiku dinji mill-UNESCO u li huma eqdem mill-piramidi tal-Eġittu. Meta mistoqsija minn Net News għal tweġiba ċara ta' iva jew le, jekk taqbilx li tinbena din il-blokka flats bis-swit it-tempji f'Għawdex, inizjalment ħadet il-pożizzjoni tal-Ministru Owen Bonnici għalkemm ftit wara spiċċat taqbel ma' dak il qal Robert Abela. Taqbel illi jimbena il-blokka ta' appartamenti bis-swit it-tempju iva jew le? Francesco, għal din il-mistoqsija il-Ministru responsabbli li d-dekasseru tiegħi jaqgħu wkoll taħtu tkellem b'mod ċar. U tont aħna inkomplu naħdmu favur il-preservazzjoni tal-wirt storiku Malti għax il-binjiet li għandna tal-wirt storiku jkomplu jagħtu valur addizzjonali lill-lokalitajiet u l-komunitajiet tagħna. Wara li l-gazzetti barranin ikkundannaw il-fatt li l-awtoritajiet Maltin taw il-benedizzjoni tagħhom biex timbena blokka flats ħdejn it-tempji megalitiċi tal-Ġgantija, l-awtorità tal-ippjanar tapprova il-bini u s-sovrantendenza tal-wirt kulturali pożizzjonijiet dubjużi għall-aħħar fl-14 ta' Novembru u Bonnici kien għażel li jżomm kawt u jistenna l-eżitu tal-appell. Iżda kien naqsal kollox milli jieħu pożizzjoni xierqa minkejja r-riskju li dawn it-tempji jitilfu l-istatus ta' patrimonju dinji. Favur imma jew kontra li daw il-binjiet jinbnew fejn il-Ġgantija? Ara, jiena personalment nemmen illi la darba persuni li diġà ddikjaraw u entitajiet li diġà ddikjaraw li se jagħmlu appell ikun għaqli illi wieħed jara u jistenna li l-appell jintemm. Jiena nista' ngħid fi żgur huwa li s-sovrantendenza għamlet ix-xogħol kollu tagħha. Ngħid hekk għaliex jiena rajt id-dokumenti li huma pubbliċi bħalma jsirhom kulħadd u jiena nemmen 100% li s-sovrantendenza wettqet ix-xogħol kollu tagħha u għamlet il-ħidma tagħha b'mod tajjeb ħafna. Dan għad-differenza tal-Prim Ministru Robert Abela illi l-erba' filgħodu insista b'mod ċar li jinsab fiduċjuż li l-Heritage Impact Assessment ma kien se jsib xejn ta' impatt fuq dawn it-tempji storiċi. Jekk dak il-Heritage Impact Assessment juri li m'hemmx impatt fuq it-tempji kif jien fiduċjuż li se juri li m'hemmx impatt għaliex qed nitkellmu dwar triq li diġà hija mibnija kif qed nitkellmu fuq xi binji iżolata illi mhijiex fil-mibni nitkellem mod. Hawnhekk qed nitkellmu dwar żvilupp illi l-iżviluppatur minn dak li jien infurmat ċekknu immensament mill-proposta oriġinali tiegħu anke fuq direzzjoni li kienet tagħtu l-awtorità biex jiffigura fl-istess konfigurazzjoni ta' binjiet oħra fl-istess triq, dak naturalment irid jgħidu l-Heritage Impact Assessment ukoll. Il-Zerafa Civelli meta fakkarni għax wieġeb Abela l-jum ta' qabel insistiet illi bħalu għandha fiduċja li l-Impact Assessment mhu se jsib xejn ħażin. Il-bira il-Prim Ministru qal li huwa fiduċjuż illi mhu se jsib xejn ħażin il-Heritage Impact Assessment. Inti tal-istess fehma? Iva jiena fiduċjuża u naqbel ma' dak li spjega u qal il-Prim Ministru jiena fiduċjuża wkoll imma fiduċjuża wkoll fil-Kunsilli Lokali tagħna li dejjem jieħdu ħsieb il-lokalitajiet tagħhom għall-interess tar-residenti tagħna. Ironikament f'nifs wieħed taċ tifhem illi favur il-kostruzzjoni biżwieq dawn it-tempji u f'nifs li ieħor insistiet illi għandha fiduċja fil-Kunsilli Lokali, l-istess kunsilli li fl-aħħar xhur u snin spiċċaw f'gati u mobbija b'kostruzzjoni u piżijiet eżaġerati mingħajr ma fadlilhom aktar kontroll ħlief vuċi tajjad qalb il-kakofonija illi ġab miegħu dan il-gvern.